Għal 5 sena konsekuttiva, l-Awtorità Maltija tal-Kompetizzjoni u l-Konsumatur nediet il-premju Servizz Bi Tbissima, premju li jirrikonoxxi negozji li jagħtu servizz tajjeb lill-konsumatur. Il-Chairperson tal-MCCAA, Helga Pizzuto, spjegat li 5 snin ilu din il-kompetizzjoni bdiet b'kategorija waħda. Iżda llum, xprunata mill-konkurrenza b'saħħitha li nkisbet tul is-snin, dan il-premju għandu 5 kategoriji. Kategorija supermarkets u minimarkets għal negozji tal-ivvjaġġar għal dawk li jbigħu prodotti ta' żbuħija, oħra għal negozji ta' oġġetti elettroniċi u affarijiet tad-dar u kategorija għal ħwienet li jbigħu online. Irrealizzajna li kien hemm ħafna billi supermarkets kollhom ħafna konsumaturi kienu kważi dejjem jiġu fukati fuq is-supermarkets. U allura hekk frixna dal-premju f'setturi oħrajn u anki n-nies li jipparteċipaw qed jiżdiedu sena b'sena. Il-preżentatur Ben Kamil, li siċurilu sar missier, intgħażel biex ikun ambaxxatur ta' dan il-proġett. F'messaġġ pożittiv appella biex kulħadd jivvota għal bejja li jagħtu Servizz Bi Tbissima u qasam magħna mument ħelu li għadda minnu meta ġie avviċinat biex ikun parti minn dan il-proġett. Il-kelma tbissima tfisser ħafna għalija, milux l-iktar persuna li ħanħobb bħalissa ħadit l-iktar ħaġa li jiena nħobb fil-ħajja tiegħi, t-tifla tiegħi ħadit l-irqat. U bdejt ngħid imma kif jista' jkun tħobb persuna daqshekk li għadek qed issir taf. Ovvjament fost ħafna raġunijiet oħra naħseb l-iktar ħaġa li hija speċjali għalija bħalissa li meta nqum filgħodu jiena m'iniex morning person, it-tifla titbissem b'mod speċjali ħafna għalija kif nuha l-kull missierhom nimmaġina u li mingħajr marri li titbissem lura mill-ewwel. U l-messaġġ tiegħi huwa dak li tbissim smiles are contagious u verament hija xi ħaġa li tittieħed. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista innota li hemm premji kemm għan-negozju kif ukoll għal min jipparteċipa u għaldaqstant ħeġġeġ biex kulħadd jieħu sehem bilan li l-konsumatur dejjem ikun moqdi aħjar. Intant il-pubbliku jista' jinnomina n-negozju favorit tiegħu fuq il-paġna ta' Facebook tal-MCCAA u għandu 4 ġimgħat ċans biex jagħmel dan sal-10 ta' Lulju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.